Qed nesperjenzaw tbatija kbira minħabba l-qtuħ fil-provvista tad-dawl. Dawn kienu l-kummenti ta' Michel Muscat, il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Catering Establishments, li tkellmet ma' Net News dwar il-kriżi preżenti fil-grid nazzjonali tal-enerġija. Dawn l-aħħar ġranet rajna temperaturi li għall-inqas fil-ġenerazzjoni tagħna naħseb li qatt ma rajna bħalhom. Ma jbiddel xejn mill-fatt li għaddejja tbatija kbira. Tbatija kbira l-popolazzjoni kollha, għax aħna kollha fl-aħħar mill-aħħar għandna d-djar tagħna, mhux il-business biss, però apparti mid-djar, issa qed affettwanna l-għajxien tagħna ta' kuljum. So smajt ħafna mill-membri tagħna ħafna elementi minn inċempilli u jiddeskrivi x'qed jiġri si attwal bla dawl. Kien hemm min ippunta u qalilna li speċi min jaf l-istoks li armejtu, iva, hija ħasra kbira, però ħafna ħar minn hekk. It's not the stocks, għax l-stocks m'hemmx tagħmel ħela armejthom, imma il-consequential loss x'ħajjiġri minn dak l-equipment li marinna. Bħalissa pereżempju hemm ħafna restaurants li għandhom il-fridges mhux jaħdmu, l-air conditions mhux jaħdmu, l-fran mhux jaħdmu minn mar motherboard, minn mar m'hawnx technicians biżejjed biex jiġu jsewwu, ma stibhomx. Hekk titterġa' tixtri l-equipment, il-catering companies m'għandhomx stock biżejjed. Hemm min qal li mhux ħajrġa' jiftaħ. Bla dubju sitwazzjoni li qed tfisser daqqa r-ristoranti u s-settur turistiku. Iżda meta affaċċjajna lill-Ministru b'din is-sitwazzjoni, Ġotjena Bela qalilna biss li anke fi Ibiza u fi Franza kellhom problemi minħabba sħana. Nista' nsemmi pereżempju Ibiza li hija gżira bħalna, ġifieri ħafna iżgħar mill-Greċja li hemm l-istess problemi li kien hawn. Biex ma nerġax insemmi l-Franza fejn il-problemi ta' il-klima qed joqtlu lin-nies, qed joqtlu lill-pumpiera. Ġifieri jekk ħanitkellmu fuq il-power outages, aħna bil-fors bla ma rridu nitkellmu fuq tibdil ta' klima. Jekk ħanitkellmu fuq tibdil ta' klima u ħanoqogħdu nitkellmu fuq Malta u outage biss, Ġu qed nifhem li m'għandekx pjan biex ittaffi reputational damage. Il-Ministeru tat-Turiżmu kif għad diġà ħajkompli jimbotta biex jattira nies lejn pajjiżna. Is-sidien tar-restoranti min-naħa tagħhom qed jinsistu li din mhix sitwazzjoni faċli għalihom u l-assoċjazzjoni qed tistenna li jkun hemm għajnuniet diretti għal problemi li affaċċjaw fl-aħħar jiem.